Għall-ewwel darba il-Forzi Armati ta' Malta għandhom pjan strateġiku, pjan maħsub biex jimmodernizza l-armata belan li jissaħħaħ il-ħarsin tal-frontieri u s-sigurtà ta' pajjiżna. Il-pjan ikopri l-operat tal-armata sal-2026 biex Malta ikollha armata iktar relevanti fil-klima internazzjonali u realtajiet attwali. Din kienet weda elettorali oħra tal-Partit Laburista. L-istrateġija kienet ippreżentata mill-Ministru għall-Intern Carmelo Abela. Fost oħrajn tħares li jkun revedut l-irwol ġenerali tal-Forzi Armati li minissa l-qoddim se jkun korp iktar iddixxiplinat u mħarreġ, kif spjega l-Kap Kmandant tal-Armata il-Brigadier Jeffrey Kurmi. L-istrateġija jitkellem ċar u tont fuq l-importanza tat-taħriġ lis-soldati tagħna. Aħna nemnu li t-taħriġ huwa wieħed mill-kolonna l-iktar importanti biex ikollna soldati dejjem lesti biex joperaw. U t-taħriġ kemm f'Malta kif ukoll barra Malta għamilna kambjament enormi fejn jidħol il-courses li nagħmlu aħna stess fil-Forzi Armati tagħna. Fl-istrateġija jissemma wkoll kif il-ħaddiema se jkunu mħarsa b'mod aħjar fejn fost oħrajn se tkun assigurata pensjoni sħiħa tas-servizz f'każ ta' mewt jew tidrib. Issemma wkoll l-investiment. Fl-aħħar 4 snin diġà ntefqu mal-75 miljun euro fl-armata, iżda dan mhuwiex biżżejjed. Li nkomplu nupgradejaw l-equipment tagħna. Hemm ħafna minnhom li hemm ħafna affarijiet li diġà għamilna. Ġibna 3 helicopters mill-ġimgħa d-dieħla jew fl-aħħar ta' dan ix-xahar għandu jiġi tielet ajruplan ġdid, għandna l-lanċa telqet il-lanċa li kellna l-Papa 61 li kienet l-ikbar lanċa li kellha l-Forzi Armati, telqet il-bieraħ biex jinbidlu l-magni li huwa proġett ta' miljuni. Għandna bħalissa dejn fuq il-xogħol biex nġibu lanċa ġdida f'Jamanta. Il-Ministru Carmelo Abela qal li l-pjan jirrispetta l-missjoni storika tal-Forzi Armati ta' Malta u wissu importanti li wieħed iżomm miegħu. Tant li diġà twettqu frijaj differenti mill-pjan stess fosthom il-ftuħ tal-Akkademja tal-Korpi Dixxiplinati u l-bidu ta' Special Operations Unit. L-istrateġija hija importanti li nimxu mhux biss magħha imma li nkunu flessibbli anke fiha. Hija l-ewwel esperjenza mhux biss għal pajjiż imma anke għall Forzi Armati ta' Malta li għandhom strateġija l-ewwel darba li qed jaħdmu fuqha li bdiet diġà tiġi implementata kif anki semmejt elenku u kellna okkażjonijiet anki matul ix-xhur u snin li għaddew inħabbru miżuri li wettqet l-Armata. Importanti li jkun dokument li l-ewwel qed naraw x'qed jitwettaq minnu u kif qed jitwettaq u fl-istess ħin jekk ikollna bżonn li nagħmlu xi bidliet oħrajn inkunu flessibbli biżżejjed li dawn iwettquhom.